Is-sajf sar ukoll perjodu li matulu 20 ta' organizzazzjonijiet u nursery sportivi jieħdu sehem f'avvenimenti barra l-pajjiż. Dan bilan iż-żgħażagħ tagħna jibdew jieħdu ftit toma tal-livell li hemm fid-dinja tal-kompetizzjoni internazzjonali. U għalkemm it-taqtija r-rebħ qatt ma tkun faċli qed induqu wkoll xi ftit tas-suċċess. Fost dawk li ħarġuna bl-onuri kien hemm grupp ta' 33 persuna mill-Inspire Group li l-etajiet tagħhom ivarjaw minn 10 sa 20 sena. Għalihom l-esperjenza tagħhom fl-Ungerija donnu servit biex timlihom biktar ħeġġa u kuraġġ, tant li ftit tal-jiem wara reġgħu kienu fil-pixxina għal sessjoni ta' taħriġ iebes. Hawn kellmuna dwar il-mumenti sbieħ li jgħixu flimkien. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, kien hemm kompetizzjoni tajba, kienet diffiċli, però tlajna hemmhekk biex nislaqgħu il-medalli imma biex nagħmlu ħilitna tajjeb. Kien hemm ħafna kbar li veta jiena kompetejt magħhom. Kienet esperjenza vera sabiħa. Tallaqna ma' ħafna pajjiżi li kienu kbar, fil-fatt kien hemm l-Eġittu, l-Ungerija, kien hemm ukoll Serbja, ġifieri tallaqna ma' ħafna pajjiżi kbar. Imma għalkemm aħna żgħar naħseb fina x'tamart. Kien hemm ħafna swimmers u ħadd pjaċir f'din l-esperjenza tant sabiħa. Minn 6 pajjiżi differenti ħadu sehem 400 tawwiem. Minn fosthom telgħu fuq il-podjum għalkemm il-darba l-awwiema Maltin minn għal-deb, minn għal-fidda u minn għal-bronż. U jekk l-atleti sodisfatti, daqstant ieħor il-coaches tagħhom. Il-kompetizzjoni ma kienx faċli, kienet ibsa, però nħossu li għal nitlajna rieħ. Irnexxielna. L-lum il-ġurnata qegħdin ovvjament jagħtu dak il-frott li inti ġifieri żrajt qabel. U kull sena jkun iżjed aħjar minn sena ta' qabel. It-twalidin hemm aħna qegħdin naħdmu. Issa ħarset il-coaches u l-atleti ilejn kompetizzjonijiet oħra, anke għax illum konvinti aktar minn qatt qabel li ċ-ċokon tal-pajjiż għalihom mhux kiel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.